Lodwa tajba, nilqakom għal qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq il-misteri qaddisa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħnina. Inti ritmu talina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħnina. Inti rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti taqqat il-fideli tiegħek flimkien bil-femijiet kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamel il-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew il-għena. B'ibni Ġesu Kristu Sidna li għadna miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-pagani u l-Lut flimkien mal-kapijiet tagħhom ftehmu li jumiljaw lil Pawlu u lil Barnaba u jħaġruhom. Malli saru jafu b'dan, ħarbu lejn Listra u Derbi fl-bliet tal-Likaonja u fl-inħawi ta' madwarhom u hemmhekk għadu jxandru l-Evanġelju. Fl-Listra kien hemm raġel bil-qiegħda marid b'riġlejh, kien matub mit-twelid u qatt ma kien mexa. U sama lil Pawlu jitkellem. Dan ħares lejh sewwa, ra li kellu fidi biex ifiq u qallu bleħenoli, iqaf fuq riġlejk. Dak qam minnu fih u beda jimxi. Malli raw dak li jagħmel Pawlu, il-kotra tan-nies bdittajjad bl-ilsien tal-Likaonja. L-allat niżlu fostna taħt sura ta' bnedmin. U lil Barnaba sejħulu Zeus u l-Pawlu Ermi, għax hu l-aktar li tkellem. Il-qassis ta' Zeus li kellu t-tempju tiegħu ħdejn il-belt ġib fil-bib gniedes imżejnin bil-kuruni u flimkien mal-poplu rid joffrihomlhom b'sagrifiċċju. Malli semgħu b'dan, l-Apostli Barnaba u Pawlu ċartu l-bishom, resqu malajla il-ġemgħa u bdew jgħidu u jgħidu: Ħbieb, hemm x'intom tagħmlu? Aħna wkoll bnedmin ngħixu u nħossu bħalkom, bnedmin li ġejna nħabbrulkom l-Evanġelju biex tħallu dawn l-idoli firħa u dduru lejn Alla l-ħaj li jagħmel is-sema u l-art u l-baħar u kull ma fihom. Fl-imoddi huwa ħalla l-ġnus kollha jimxu fit-triqathom, madankollu ma naqas li jagħti xhieda fuq nnifsu bil-ġid li jagħmlilkom meta jagħtikom xita mis-sema u l-frott fi żmienu u hekk ixebbakom bl-ikel u jimlilkom qalbkom blena. Imma b'dan il-kliem bil-kemm setgħu iżommu lill-poplu li ma joffrilhomx sagrifiċċju. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ flimkien. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ għat-tiba u l-fedeltà tiegħek. Għaliex għandhom jgħidu l-ġnus fejn hu Alla tagħhom? Flimkien, mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ.
fis-smewwiet hu Alla tagħna u jagħmel kull ma jogħġbu. Fid-dewdeb huma l-allat tagħhom, xogħol ta' jdejn il-bniedem, flimkien mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Imberkin intom mill-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Is-smewwiet huma smewwiet tal-mulej, imma l-art ugħta lill-bnedmin, flimkien mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. L-Ispiritu Santu jgħallimkom kollox, jgħid il-mulej, u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu min iżomm il-kmandamenti tiegħi jħarishom dak hu li jħobbni. U min iħobb lili iħobbu wkoll il-Missier u jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Ġuda l-ieħor mhux l-Iskarjota qal lil Ġesu mulej din kif inhi li nsetturi ruħek lilna u mhux lid-dinja. Ġesu wieġbu, jekk xi ħadd iħobbni ħares kelmti u missier jħobbu u aħna niġu nagħmlu għandu. Min ma jħobbnix ma jħares klimi. U l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-Missier li bagħatni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom, imma d-difensur l-Ispiritu Santu li l-Missier jibgħat f'ismi, jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għal-aktar minn darba fl-Evanġelju tal-lum skont San Ġwan Ġesu jenfasizza ir-rabta bejn l-imħabba leħ u li nħarsu il-kelma tiegħu u li nħarsu l-kmandamenti tiegħu. Hekk jgħid min iżomm il-kmandamenti tiegħu ħarishom dak hu li jħobbni. Mbagħad iktar tard jgħid jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti. Din ir-rabta Ġesu jenfasizza imma anke f'momenti oħra. Jiġifieri li aħna sforz li mħabba leħ nagħmlu dak li jgħidilna hu. Niftakru dik id-dialogu f'dak id-dialogu li kellu ma' Pietru wara il-qawmien mill-mewt meta qallu għad 3 darbiet tħobbni int u tħobbni int aktar minn dawn. U meta Pietru jgħidlu mulej inti taf li nħobbok, Ġesu mbagħad jgħidlu x'għandu jagħmel. Ira in-naġġ tiegħi, ira l-ħrif tiegħi. Biex jgħidlu il-missjoni li għandek, dak li għandek tagħmel, għandu joħroġ mill-imħabba lejja. U dan l-Evanġelju Ġesu jisemmi 3 persuni tat-Trinità fil-fatt. it-Trinità illi hija l-preżenza ta' Alla fina mimlija imħabba, aw Ġesu jgħid il-Missier, isemmi l-Missier, l-Ispiritu Santu u lilu nnifsu, u mbagħad jgħid dik il-kelma sabiħa niġu u nagħmlu għandu. Hija l-preżenza ħajja ta' Alla fina, l-isbaħ ħaġa li jista' jkollna u dik li verament timla il-ħajjitna bl-imħabba.
Nixtieq li ninotaw żewġ affarijiet anki żewġ punti dan l-Evanġelju kif Ġesu jgħid hawnhekk dwar din ir-rabta bejn l-imħabba u l-kelma tiegħu. Fl-ewwel parti Ġesu qed jgħid illi aħna għandna nkunu mmexxijin dejjem minn din l-imħabba. Fil-Magħmudija meta rċevejna l-ħajja ta' Alla fina, Alla qiegħed fina din l-imħabba biex tkun hi li tmexxina fli nagħmlu. U allura kemm f'dak li nagħżlu li nagħmlu u kemm f'dak li nagħżlu li ma nagħmlux. Għandha tmexxina l-imħabba mhux il-biża'. Fa' Ġesu jgħid jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti ma jgħidx jekk xi ħadd jibża minni ifittex li jħares kelmti u l-mandamenti. Illa li għandha tkun l-imħabba li tmexxina biex nażlu dak li jrid il-mulej minna. Hu l-kmandamenti li jsemmiu stess. Pereżempju, ħansemmi wieħed mill-kmandamenti la tisraqx. Inti issa tirraġuna tgħid jiena ma nisraqx għax jaqbduni. Għax nibża li jaqbduni. Dik mhix motivazzjoni tajba. Jew tgħid ma nisraqx għax nibża mill-kastik ta' Alla. Ma Ġesu qed jgħid jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmtu, jħares il-kmandamenti, jiena għandi nosserva l-kmandamenti ta' Alla sforz li mħabba leħ u lejn l-oħrajn. Mhux il-biża' li għandu immexxina, imma hija l-imħabba li għandha tmexxina. But Ġesu wkoll kien narawha min-naħa l-oħra jinfasizza punt importanti. Jgħid jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti. Mbagħad jgħid anke b'mod negattiv. Min ma jħobbnix ma jħares kliemi. U qed ifakkarna Ġesu li mhux imbilli ngħidu aħna bi kliemna jien inħobbu l-mulej. Importanti li l-emil tagħna ikun jaqbel ma' dan. Ġesu kien qala mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-satna ta' smewit imma min jagħmel ir-rieda ta' missieri. U kontinwament jenfasizzata din fil-kelma ta' Alla, ftakru anke dak li qal San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu, ma nħobbux bil-kliem u tpaċpiċ imma bl-emil u l-verità. Mela, jekk jiena ngħid mulej nħobbok, f'għandi ngħid. Imma mbagħad irid nuri l-imħabba fl-emil, mhux bil-kliem mod u bl-emil ħaġa l-kollox differenti, jew eżatt il-kontra tal-li jrid minna il-mulej. U għalhekk qed jgħid Ġesu huwa importanti li aħna l-imħabba twassalna biex fil-prattika u mhux sempliċement bil-kliem inħarsu kelmtu. Jew nitolbu l-mulej biex jimlilna qalbna bl-imħabba tiegħu, tkun din l-imħabba dejjem li tmexxina mhux il-biża' imma l-imħabba u tgħinna biex aħna inħarsu kelmtu ħalli nożżu f'qalbna il-preżenza ta' Alla mimlija mħabba. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x-xanta li bxara tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna nkunu dejjem immexxija mill-imħabba lejk u lejn l-oħrajn f'dak kollu li nagħmlu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Ina mulej biex dejjem inħarsu l-kelma tiegħek u l-kmandamenti tiegħek fl-emil u fil-verità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nixtieq nitlob mod speċjali għal tifel żgħir li għandu bżonn ħafna l-għajnuna tat-talb tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbuk għal dawk il-popli li bħalissa għaddejjin minn tbatija kbira bħal poplu tal-Ukrajina minħabba l-aggressjoni u popli oħra. Nitolbuk mulej biex aħna min-naħa tagħna dejjem infittxu li innislu il-paċi u l-imħabba tiegħek fost l-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex klimna u emilna ikun dejjem ta' tifħir lilek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, nitolbuk għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fih danek tagħti il-faraġġ lil familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U mulej nitolbuk biex tilqa' dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna meħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti ta' ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Addis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ħebati
ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sita Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawlet tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsabbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, inti ġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid u imla rruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 2569 9100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Nofru dan ir-rożarju għal bżonnijiet ta' l-istudenti li bħalissa qegħdin jagħmlu l-eżamijiet biex immur jagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna wieqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa minnar tal-infern, u ġenerewi kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. U l-ġenera l-weħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib isseħħlisna mid-deni, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slimanik Maria, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa, perek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera l-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem.
Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta fl-art. خبزة كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا فلما نغفر منه هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب اسح لسنا مداني آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كما البدو والسودايم يبقى دايم تدايم آمين. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern. Kull ġenera bih kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta fl-art. خبزة كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا فلما نغفر منه هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب اسح لسنا مداني آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazia mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تقبلينا متنبين السوف في السياط الموتانا آمين.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Liben u lil Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dubitna ħarissa minna tal-infern. Hu ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża dak il-jum għatina llum, għafrinna dnubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Liben u lil Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' tmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan it-turuframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża dak il-jum għatina llum, għafrina dnubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Liben u lil Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddisalla, ħenna lina, Trinita Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf tanna li tneħħi drobijiet tad-dinja, għafrinna nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi drobijiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi drobijiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżinu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lil-ibnu, fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja tnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħidilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.